Resurrexi et aducte cum sum. Alleluia. O subisti super me, manum tuam. Alleluia. Alleluia. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu berruħu qal: issa x'sejjer nagħmel? La darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nażaq, ma niflaħx. Nittallab, nistħi. Nafx nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni, insib li l-ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt, wieġbu dak. Qallu l-amministratur: oħroġ il-karti tiegħek, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħ, wieġbu. Qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin talli ħadem brasu. Għax urid din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minn urid id-dawl ma' menu tal-qata tagħhom. U jien ngħidilkom: għamlu għalikom infuskom ħbib taqlieħ il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqowkom fl-rejjex ta' dejjem. Minu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qlieħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li juta ħaddieħor, min se jagħtikom dak li jutakom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobgħod lil wieħed minnhom u jħobb il-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lill-flus. Il-kelma tal-Mulej. F'dan il-ħadd 25 ta' żmien il-Pentekoste, il-Knisja toffrilna il-parabola ta' l-amministratur diżonest. U kif jiġdu is-Santi Padri u studjużi bibliċi, din il-parabola hija pjuttost stramba u diffiċli u tista' wkoll tkun ta' tfixkil jekk ma nifhmuhiex kif jixtieq San Luqa li ġie imnebbaħ jgħaddirna dan il-kliem, dan it-tagħlim ta' Kristu. It-tagħlim prinċipali li fid-dawl tiegħu rridu nifhmu din il-parabola huwa li fl-importanza assoluta u ta' emerġenza tal-futur tagħna rridu nifhmu il-ġid ta' ħajjitna. Il-parabola tibda hekk. Qal lid-dixxiepli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Ir-raġel għani jirrappreżenta lil Alla. Għalkemm fl-ewwel vers jista' jkun hemm xi dubju dwar lil min jirrappreżenta r-raġel għani, imma mbagħad versi 3 u 5 u 8 ineħħu dan id-dubju għaliex il-parabola ma sejjaħlux aktar raġel għani imma Kirjos. Aħna traduċejnija Mulej imma mhuwiex eżatt. Kirjos huwa t-titlu propju ta' Ġesu fil-liturġija divina. Jekk hemm xi ħadd li huwa għani, naturalment huwa Alla.
u Alla biss għax huwa l-għajn tal-ħajja. Alla huwa għani f'dak kollu li jagħti l-ħajja bħalma huwa is-sewwa u s-sabiħ. U l-għana tiegħu huwa etern. L-amministratur jirrappreżenta lil kull wieħed u waħda minna. Xi ftit jew biss kulħadd huwa midneb kif nitolbu lill-Omna Sidna Marija fil-Qaddisa. Jitlob għalina bin. Aħna ġejna avdati bil-ġid ta' Alla. Il-ġid kbir avdat li jenna xinu huwa il-ħajja innifisha. U mhux l-ewwel darba berbaqna dan il-ġid ta' Alla avdat li jenna minnu, ġifieri nagħmlu użu ħażin minn ħajjitna. Min jafe kemm il-darba ħlejna żmien ħajjitna. Ma użajniex id-duni, ma użajniex il-kreattività tagħna sew, jew lanqas biss ħaddimnihom id-doni. Ma wettaqni sew dmirna waqt ix-xogħol. Mexniex kif jixra il-missjoni tagħna bħala miż-żewġin, bħala saċerdoti, oħrajn bħala mamdin. San Ġwan Kriżostmu jgħid li dan id-dunub ġej mill-idea tal-bluwa li ħafna minna naħsbu li nistgħu niddisponu mill-ġid avdat fidejna kif jidrilna. Il-parabola ma tgħidilniex min xleħ lill-amministratur u fuqix eżatt xleħ, imma l-amministratur ma ddefendix lilu nnifsu quddiem l-akkuża. Jidher li jaċċetta l-akkuża kontrih. Sa minnu dak li jakkuża lil ħaddieħor quddiem is-sid. Minkejja li ma rridx ngħix kuljum b'mod negattiv bil-kundanna dejjem fuq rasi, imma l-eżami tal-kuxjenza ta' kuljum irrid nagħmlu. Għax naf biżgur li fl-aħħar ta' ħajti ħajkun hemm min ħajjikkundannani li jtalla l-ħama kollu kontrija. U dak li ħajjakkużani mhuwiex is-sid Alla imma huwa x-xitan li jobodna. Anzi x-xitan huwa dak li jikkundannana kuljum. Kif jgħid il-Ktieb tal-Apokalissi, jgħid il-Ktieb tal-Apokalissi dwar dan. U smajt li qawwi fis-sema jgħid għax twadda bil-barra dak li jixli lil-ħutna li lejl u nar jixlihom, lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Il-parabola tkompli tgħidilna għalhekk sejjaħlu qallu x'inhu dan li qiegħed nisma' fuqek, agħtini l-kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed tieħod fil-ħsieb. Il-mistoqsija x'inhu dan li qed nisma' fuqek? Tnejn huma il-mistoqsijiet il-kbar f'din il-parabola u din hija l-ewwel mistoqsija importanti ħafna. Fil-ħniena kbira tiegħu Alla kemm il-darba f'ħajjitna b'diversi modi u manjeri jagħtina l-opportunità li niġu interrogati dwar ħajjitna. U din l-opportunità tista' tkun l-eżami tal-kuxjenza li nagħmlu jew xi esperjenza partikolari li issa marna ma' ħajt. Għalhekk tajb li wieħed jistaqsi kuljum tal-azzjonijiet u l-kliem li qed illum x'kont ħanati tagħhom lil Alla. Imbagħad din is-sentenza tifhem ukoll bħala avvertiment tal-mewt tagħna, tat-tluq tagħna minn fuq din l-art. Wara mewtna ma jibqalna l-ebda responsabilità, jibqa' biss li ngawdu lil Alla aktar mill-qrib. Il-parabola tkompli tgħidilna għall-amministratur fih innifsu. X'nagħmel issa li sidi se jnekkini mill-amministrazzjoni? Nagħżaq ma niflaħx, nittallab nistħin. Ekku, x'nagħmel issa li sidi se jnekkini mill-amministrazzjoni? U din hija t-tieni mistoqsija li importanti ħafna. X'ħanagħmel biex insalva ġildi? Li naraf l-akkużi kontrija huwa sewwa, imma b'daqshekk ma jfissirx li għandi imbaxxi rasi u ma nagħmel xejn. L-akkużi narafhom sabiex naraf xi ħaġa, nagħmel xi ħaġa u nirranġa jew aħjar insalva ħajti u nirranġa llum qabel għada, illum qabel għada.
Tkompli tgħidilna il-parabola nafx nagħmel biex meta nitneħħa mill-amministrazzjoni jafu jilqgħuni fi djarhom. U sejjaħ wieħed il-midjunin kollha ta' sidu u qal lill-ewwel wieħed kemm għandek tagħti lil sidi. U jiġbu midbar mill-żejt qallu aqbad il-karti tiegħek oqgħod bil-qiegħda malajr bikteb 50. Imbagħad qal lill-ieħor u int issa kemm għandek tagħti. U jiġeb miċkora qamħ qallu aqbad il-karti tiegħek u kteb 80. Il-parabola tgħidilna kif dar raġel ta' amministratur qarrieqi kien salva ġildu b'manjera qarrieqa wkoll. Kif ngħidu aħna, kulħadd jagħtik milli jkollu. Preċiża. Ekku, dan l-amministratur wara li ma ħaddimx flus sidu sew, b'ħeffa kbira u biħsieb x'għamel iffalsifika il-kontijiet ta' dawk li kienu midjunin ma' sidu għall-avvanz tiegħu u tagħhom. Sabiex meta sidu jkeċċeħ issib min jilqgħu u b'xi mod isalva ħobsu ġildu. Tgħidilna l-parabola u faħħar is-sid id-bixkil ta' dak l-amministratur li ħadem brasu. Għalli ma raġuni is-sid faħħar lil dan l-amministratur. Ġesu hawnhekk mhux qed jgħidilna sabiex nimitaw il-qerq tiegħu. Mela għalli ma raġuni is-sid faħħar lil dan l-amministratur brikko. Ġesu għalfejn faħru. Is-sid faħħar lill-amministratur diżonest tiegħu għax ħadem brasu li l-kelma propja bil-Grieg hija phronimos. Issa bil-Malti m'għandniex kelma eżatta, Traduzzjoni oħra bil-Malti li jintużat hija ġabruħu bi ħżunija, imma fil-fatt din mhijiex ħżunija għax il-kelma ħżunija hija pjuttost negattiva. Il-kelma bil-Grik phronimos tfisser meta wieħed iħaddem sew moħħu. Fil-fatt Kristu faħħar lill-amministratur mhux għal qerq imma għax ħadem b'moħħu u hekk fil-fatt l-Evanġelju jiċċara għax jgħid għax uliet id-dinja moħħhom aktar jilħqilhom minn uliet id-dawl f'imġibithom man-nies ta' żmienhom. Il-kelma jilħqilhom li l-istess kelma li juża hawnhekk sallu afronimos tispjega ruħha ħafna aħjar. Mela f'din il-parabola Ġesu ma jixtieqx li aħna nimitaw is-serq ta' dan l-amministratur, iżda l-għaqal, il-bżulija inħadmu rasna, moħna, li żjed fil-ħeffa tremenda li dan il-bniedem diżonest wera fl-interessi tiegħu biex jisalva ġidu. Għal-interessi tiegħu il-bniedem qarrieqi jagħmel l-impossibbli. Ta' Kristjani li aħna ma nistgħux inqisu ruħna flas u nkunu passivi ma li dak l-amministratur qarrieqi induna li ħajtu kien se tintemm ħasrem għax sidu kien ħajkeċċeħ il-barra dak ara x'għamel biex jisalva ġeldu. Issa din il-parabola Ġesu għalfejn qara. Ġesu f'dan il-moment tal-parabola kien qed jiddispjaċih li dawk ta' qudiemu ma kinux qed jagħtu importanza assoluta lilu u li hu l-ikbar don ta' Alla. Dawk ta' qudiemu għalkemm kienu imxenqa għall-Messija maħkuma kif kienu mill-kultura tagħhom ma ndunawx li jitweġiba għall-aġġ kbir tagħhom kienet propju qudiemhom fil-persuna ta' Ġesu Kristu u beqgħu xi ftit jew wisq passivi. Imma bla dubbi din il-parabola Ġesu qed jgħidha lilna llum meta aħna l-Kristjani nitażnu u nibqgħu lura sabiex niddefendu il-valuri tas-sewwa. Meta tqabbel il-maġġoranza tagħna l-Kristjani ma' nies famużi tan-negozju li jagħmlu l-biljuni, iva, hemm daqsxejn ta' differenza fl-atteġġament tagħna mingħajr ma niġġeneralizzaw. Kieku aħna inħadmu aktar moħħna għas-sewwa bħalma jħaddem moħħu l-bniedem
fil-ġid materjali kieku s-sewwa ta' Alla jidher ħafna aktar. U allura meta naraf il-qagħda traġika tiegħi u naraf li l-akbar don li qatt jista' jkolli huwa Alla, allura nagħmel bħal dak l-amministratur diżonest bla dewmien ta' xejn nieħu mal-ewwel azzjoni. M'għandix ħin x'nitlef għax ħajjitna qasira wisq. U jkompli jgħidilna Ġesu u jiena ngħidilkom għamlu għalikom ħbieb minn Leħ il-Għawġ għax meta ma jibqalkomx jilqewkom fl-amajjar ta' dejjem. Minnu emin fil-ftit u emin ukoll fil-ħafna u minnu qarrieq fil-ftit u qarrieq ukoll fil-ħafna. Mela jekk feq Leħ il-Għawġ ma kontux emina, Leħ il-ħaq min jerħijulkom fidejkom u jekk ma kontux emina f'dak li juta għajrkom, min jagħtikom dak li jutakom? L-ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew jobbot lil wieħed u jħobb lill-ieħor jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u l-ġid. Ekku, l-aħħar parti tal-Evanġelju titkellem fuq il-ġid ta' din id-dinja u l-ġid tas-sema. Il-ġid ta' dell-art huwa msejjaħ Mamonas. Mhuwiex ħażin. Ġesu jsejjaħlu Leħ il-Għawġ għaliex dak li tad-dinja huwa marbut ma' din id-dinja. M'għandux valur fis-sema u allura huwa dejjem Leħ il-Għawġ. Imma la qegħdin f'din id-dinja għandna bżonnu u jattirana. U allura l-ewwel jgħidilna biex inħabbrku għal ġid tas-sema kif inħabbrku għal ġid ta' dell-art. Jgħidilna wkoll biex ma nitgħażnux għax jekk wieħed huwa għażien fl-affarijiet ta' din id-dinja li jattirawna ħafna, inkunu għażżelin ukoll fl-affarijiet ta' ruħna. U mbagħad l-aħħar prinċipju illi jgħaddilna Ġesu huwa dan. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u l-ġid huwa biex ngħidu hekk ankra għal din il-parti evanġelika li tista' tfixkelha. Qegħdin quddiem żewġ realtajiet b'saħħithom, il-ġid tal-art u l-ġid tas-sema. Il-ġid tal-art li biex ngħixu fuq din l-art joħdilna ħafna u ħafna żmien u saħħa ma jkun jiswa xejn jekk ma nużawx sabiex niksbu il-ġid tas-sema. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u l-ġid f'ħin wieħed. Jalla l-azzjoni tagħna biex tafu l-kundizzjoni reali tagħna ma tkunx infixkla mill-materjaliżmu sfrenat tal-lum. Għax jekk il-kuxjenza tagħna nanalizzawha skont il-kapital materjali tagħna, allura ħajkollna identità fittizja ta' nfusna. Jalla naraf li l-nifsi fl-azzjoni maħduma fil-grazzja ta' Alla. Resurrexi et aductecum sum Alleluia.